Kuntratt ta' miljuni kbar, negozjati qabel l-għażla, segretezza assoluta u ma dawn uħud mill-fatti li joħorġu mill-analiżi li saret mill-NEO brabta mas servizz tal-karozzi tal-linja fejn l-Awditur Ġenerali ma jingħata kważi ebda dokument dwar in-negozjati li kienu saru 8 snin ilu bejn il-Gvern u l-kumpanija barranija li kienet rebħet dan il-kuntratt għas-servizz tat-trasport pubbliku f'pajjiżna. Ftehim li ta' kull sena qed jiswa lil pajjiżna kważi 29 miljun euro. L-Awditur Ġenerali Chris Degwara preżenta rapport dettaljat lill-Speaker Anġlu Farrugia dwar id-deal ta' 430 miljun euro li kien ingħata mill-Gvern sabiex jitmexxa s-servizz ta' trasport pubbliku, servizz li għadu sal-lum mifni b'diversi problemi. Fit-8 ta' Jannar tas-sena 2015 kien ġie ffirmat dan il-kuntratt bejn it-Transport Malta u l-operatur l-ġdid Autobuses de Leon. B'dan il-ftehim ikopri loti ta' dan is-servizz sas-7 ta' Jannar tal-2030. Huwa kkalkulati li dan il-kuntratt ta' 15-il sena se jkun sewwa lil Gvern Malti aktar minn 28.5 miljuni fis-sena. Fil-verifika li saret, l-NEO innota kif il-proċess li wassal biex ingħata dan il-kuntratt kien imwettaq b'sens ta' urġenza li ġġenera riski ovvji. Dan ir-rapport wara kif il-mekkaniżmu stipulat fl-espressjoni ta' interess ma kienx jikkwantifika b'kemm din il-preferenza se tkun iffavorita, iżda stipula li din il-preferenza se tkun iffavorita b'mod assolut. Din il-verifika wrid ukoll li l-offerenti prospettivi kienu ppreżentati b'financial statements li kienu għadhom iridu jiġu verifikati u li dawn ġew mogħtija meta kien diġà għadda nofs iż-żmien stipulat li fih l-offerenti setgħu jitfgħu l-offerta tagħhom. Dan l-uffiċċju esprima tħassib ukoll għan-nuqqas ta' kjarezza il wera l-Gvern meta ġie biex jispjega kif se jitratta ċertu line items li kienu mniżla li ma line items setgħu iħallu impatt sinifikanti fuq il-kapital tal-istess kumpanija. Dokumenti li verifika l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali jindikaw li l-fażi tan-negozjati mal-offerent preferit imbdiet qabel mal-awtorità ikkonfermat uffiċjalment din l-għażla. Fi kliem sempliċi, il-Gvern beda jinnegozja mal-operatur tas-servizz tal-linja qabel kienet konfermata l-għażla ta' din il-kumpanija.